F'laqgħa fil-Ministeru għat-Turiżmu, l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo flimkien mar-rappreżentanti tal-Assoċjazzjoni għall-Istabbilimenti tal-Catering iddiskutew aspetti tal-qasam turistiku li jikkonċerna l-istabbilimenti tal-Catering. Il-President tal-Assoċjazzjoni Reuben Buttigieg sqar li x-xhur ta' bejn Jannar u Marzu dejjem ikunu wibsin għas-settur turistiku. Spjega kif l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern bħall-għoti tal-Covid wage supplement u l-vouchers se jkunu importanti biex l-attività ekonomika tibqa' għaddejja f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Ovvjament dal-Milied nafu kif se jkun, mhux se jkun Milied bħas-soltu. U allura l-għajnuna tal-Gvern issa ħaterġa' tkun fundamentali biex nwasslu n-negozju sa Marzu April ħalli imbagħad nibdew nippreparaw biex flimkien mal-Gvern nerġgħu nqajmu s-settur tat-turiżmu ġewwa pajjiżna li r-ristoranti huma parti kruċjali mill-prodott li joffri l-pajjiż Malti. U żied jgħid li l-Gvern għaraf li s-settur tal-catering għandu problema u għalhekk l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering huma grati ta' dan ir-rikonoxximent. Min-naħa tiegħu il-Ministru Clayton Bartolo qal li l-istabbilimenti tal-catering huma l-bażi fundamentali fejn tidħol l-ospitalità f'pajjiżna. U żied jgħid li minkejja l-isfidi li jsib is-settur tat-turiżmu, l-istabbilimenti jridu jiġu s-salvagwardjati. Dan sabiex mhux bistola il-kwantità iżda wkoll il-kwalità u l-livell tal-prodott turistiku Malti. Għaldaqstant il-Gvern diġà offra l-għajnuna permezz tal-wage supplement u anke il-vouchers li ma vouchers ser ikunu qegħdin jerġgħu jinħarġu fil-ġimgħat li ġejjin bħalma ħabbarna fil-budget u aktar minn hekk il-wage supplement li l-Gvern qiegħed jikkommetti ruħu li jkompli għaddej tal-inqas sa Marzu tas-sena d-dieħla. B'dan il-mod il-Gvern qiegħed jara nkomplu nsalvaw l-impjiegi fil-waqt li ngħinu kemm nistgħu lil din is-settur hekk importanti għal pajjiżna. Il-Ministru Bartolo sqar ukoll li l-Gvern jifhem l-isfidi li qed jaffaċċjaw is-Sidien tal-istabbilimenti u flimkien irridu nħarsu l-qudiem sabiex nibqgħu mixjin il-qudiem anki wara l-pandemija.